B'investiment ta' 4.5 miljun euro ġie inawgurat it-terminal il-ġdid tal-VIP fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-proġett beda fl-2024 u fuqu ħadmu iktar minn 500 persuna u iktar minn 41 kumpanija. F'kummenti ma' TVM News, il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Alan Borch għalli bħalissa l-Ajruport għaddej minn trasformazzjoni sħiħa fosthom estensjoni tat-terminal prinċipali. Spjega li l-investiment tal-VIP Terminal ma jikkumparax mal-investimenti l-oħra li qed isiru imma huwa konformi mal-valuri tas-sostenibilità fih dan l-ajruport. Kull proġett li naħna nagħmlu nippruvaw kemm jistgħu jkunu sostenibbli, il-ġebel li inti qed tara warajk kien fil-fatt ġebel li aħna ġbarna minn is-sajt innifisha u sajts oħra madwar Malta biex ikunu nistgħu kemm jista' jkun innaqsu t-tniġġis f'Malta użajniha, naddafniha u huwa fil-fatt l-istruttura llum li qed nużaw f'dan it-terminal. Kompla jgħid li t-terminal il-ġdid joffri servizz ogħla u iktar personalizzat għal dawk il-passiġġieri li jużaw l-ajruplan tagħhom jew ajruplani chartered u l-proċeduri tas-sigurtà isiru hemmhekk stess. Il-binja wkoll ġiet iddiżinjata biex tħalli iktar dawl naturali jidħol permezz ta' skylights. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-ajruport huwa parti importanti mill-istorja ta' Malta u nnota li dan it-terminal jirrifletti l-valuri ta' Malta, il-kwalità mhux il-kwantità u servizz moni bl-ospitalità. Semma li l-proġett jagħmel parti minn viżjoni USA, il-Viżjoni Malta 2050, fejn turiżmu ta' kwalità mhuwiex biss aspirazzjoni imma prinċipju.